Tlestit l-awtopsja brabta mad-delitt ta' Nicolette Girxi li seħ bejn il-lejl tal-ħadd u tnejn li għadda. L-awtopsja fuq il-katavru tagħha li saret kmieni 3 filgħodu stabbiliet li l-vittma nqatlet b'diversi daqqiet ta' sikkina fonqa. Hi instabet mejta wiċċa l fuq fl-entrata tal-appartament tagħha. Saret l-awtopsja wkoll fuq il-katavru ta' Edward William Johnston, l-allegat qattil tagħha u li nqatel mill-pulizija l-ħabta ta' 3 ta' 2 filgħodu. TVM News jinsab informati li Johnston inqatel b'aktar minn 3 tiri tarma tan-nar f'sidru. Il-liġi jew l-dwar il-pulizija f'Malta tistabbilixxi li f'ċirkostanzi eċċezzjonali il-korp jista' fl-eżekuzzjoni ta' dmirijietu juża armi tan-nar u armi jew materjal offensiv ieħor. Jgħid li għandhom jitqiesu l-kundizzjonijiet li jkunu jipprevalixxu meta l-użu ta' armi tan-nar isir inevitabbli biex tiġi preservata l-ħajja ta' uffiċjal tal-pulizija jew tal-oħrajn jew biex jitbiegħed xi periklu imminenti ta' vjolenza mifruxa. Min sorsi li għandu TVM News jirriżulta li wara li seħħ id-delitt Edward William Johnston daħal f'lukanda f'San Ġiljan ftit minuti qabel nofs il-lejl, talab jieħu drink u meta qalulu li l-bar magħluq ħareġ l-arma li kellu. Kien f'dan il-ħin li ħarab mill-lukanda u mar fuq il-bajja qrib. Intant l-aħbar ta' dan id-delitt ingħatat prominenza fil-websites u l-aħbarijiet ta' barra b'mod speċjali fir-Renju Unit. The Telegraph ħabbret li Edward William Johnston kien ex-soldat. Sostniet li Johnston inqatel mill-Pulizija Maltija wara li allegatament qatel lill-eks sieħba tiegħu Nicolette Girxi u dan wara xhur jiffastidja. The Irish Times qalet li Edward Johnston minn Dublin kellu passat ta' konfrontazzjonijiet mal-Pulizija. Qalet ukoll li l-Ambaxxata Irlandiża f'Malta ikkonfermat li taf b'dak kollu li seħħ u li tinsab lesta toffri assistenza lil qraba. Rapporti oħra fil-medja internazzjonali li jmorru lura l-2012 juru li raġel bl-isem ta' Edward William Johnston li dakinhar kellu 38 sena kien ammetta fil-qorti li waqt li kien fir-restorant Amarone f'Nelson Mandela Place fi Glasgow għal lil-waiter li kellu bomba. Johnston kien ingħata sentenza ta' 28 xahar ħabs u kien taħt supervizjoni għal sena wara li nħeles mill-ħabs. F'każ ieħor, Edward William Johnston kien ipponta replika ta' arma tan-nar lill-Pulizija f'Liverpool u kien sfida lill-Pulizija biex jisparawlu. Għadu mhux ikkonfermat jekk dawn ir-rapporti jirreferux għall-istess Edward William Johnston.